Grațiale telespectatorilor Etiaraunaun acum al program IGA for You. Program educativ, informativ, pasoltu. Min dak li għandu xi jaqsam mal-informatika, computers u internet, u għalhekk għamlu appuntament ma' nafdaw il-programmi biex titgħallmu aktar kif tkunu aktar ċittadini elettroniċi fid-djar tagħkom ukoll u tiffrankaw ħafna xogħol u qadi differenti, speċjalment fejn jidħol il-qadi ta' ċertu servizzi li takkwistaw mill-Kunsill Lokali u mid-dipartimenti tal-Gvern. IGA for You propjament l-anti huwa li jgħallem lit-telespettaturi li ċittadini Maltin u Għawġin biex intom tkunu tistgħu titlu f'dawn id-dipartimenti u takkwistaw servizzi elettroniċi ta' dawn l-istess dipartimenti bħal pereżempju l-passaporti, ċertifikati online, l-EID importanti, t-taxxa, l-VAT. Żgur illi f'dawn il-ġimgħa tista' ngħaddejn il fuq minn 6 xhur b'dawn il-programmi darba fil-ġimgħa tistgħu wkoll issegwu dawn il-programmi permezz tal-elettronika. Titlu igaforyou.org.mt minn hemmhekk. Itlu IGA for You TV u issibu l-lista ta' programmi preċedenti kollha u tistgħu pereżempju taraw liema tixtiequ. Kull programm ovvjament ħdejh issibu wkoll informazzjoni ta' dak li għamilna f'kull programm. Pereżempju, programm numru 5 huwa t-tip ta' programm li permezz tiegħu għallimniekom kif tagħmlu l-EID, l-identità elettronika li tant għandek bżonn biex biss biex tkompli magħna f'dan il-programm, ma biex tkun tista' permezz tal-elettronika tidħol fid-dipartiment tal-Gvern u takkwista l-informazzjoni li trid fuqek personali. Tajb ukoll li dan il-proġett li huwa kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea grazzi għal partners li huma madwar l-Ewropa u għal Malta insellem lill-FTZ, il-Fondazzjoni Temiż Ammit kif ukoll l-Assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali li għal Malta qed iniedu dan il-proġett. Ovvjament, parti minn dan il-proġett huwa il-programm televiżiv li qed taraw kif ukoll programm ta' taħriġ b'xejn fil-komunitajiet tagħkom. Hekk kim sejjaħ IGA for You. Bħalissa dejjem diversi korsijiet u b'diversi gruppi f'lokalitajiet differenti u tajjeb li ngħidu wkoll li koordinazzjoni flimkien ma' diversi kunsilli lokali n'organizzaw ukoll korsijiet mill-bidunet għalikom il-ġenituri, għalikom l-anzjani, l-adulti, biex min irid jitgħallem mill-bidunet fuq dan is-suġġett ikun jista' jagħmel dan b'xejn fil-lokalità tiegħu. Kif ukoll fis-sajf li ġej kellha jrid proġett interessanti ħafna, korsijiet b'xejn għat-tfal ta' bejn 4 snin u 10 snin irrikorru lejn il-kunsill lejn l-eqreb lokalità tagħkom għal aktar informazzjoni. Il-proġett jismu iKids. Jew kellha tistgħu ċemplunna sempliċiment fuq 214-1784-5. Żommu l-kuntatt magħna bħal dejjem billi tibgħatulna email fuq tv@igaforyou.org.mt. Kummenti, suġġerimenti li tixtiequ li nistgħu li jista' jsiru jirranġaw nirranġaw f'dan il-programm, ovvjament tibgħatulna daw is-suġġerimenti tagħkom. Niġu għal-sezzjoni, għall-ewwel sezzjoni fil-programm tagħna flimkien ma' Sefala naqalk hawnhekk Sefala. U bħal ma nagħmlu s-soltu, bħalissa qed nagħtukom naqra tagħlim ukoll abbinat mal-European Computer Driving License. Hija akkreditazzjoni internazzjonali importanti f'pajjiżna, nafu kemm hija importanti għall-istudenti li permezz tagħha tidħol università, tmur taħdem f'postijiet differenti, hija tantu tant meħtieġa u importanti. Grazzi għal Sefala li minn ġimgħa l-ġimgħa tipprepara sezzjonijiet interessanti u llum ħankomplu fuq il-parti tal-PowerPoint. Fidejk Sefala. Illum ħatkun l-aħħar sezzjoni tal-PowerPoint minn programm li jmiss ħanibdew modul ġdid. Issa l-aħħar darba li għamilna morna fuq it-tab insert. Illum ħanagħmel ħaġa li hija interessanti fuq l-insert hija l-organizational chart. Kelma oħra flok organizational chart hija hierarchy. Jgħidula fil-fatt fuq l-insert ma ħnissensibuha bħala organizational chart. Mela ħammorru organization chart per eżempju, għandek assignment l-iskola u tixtieq li inti tagħmel per eżempju l-organization chart tad-dipartiment ta' fejn taħdem. Min qiegħed fuq min, x'suppost jagħmel u ma jagħmilx, interessanti ħafna. Eżatt, mela ħammorru fuq insert u minn fuq insert ħanafsu fuq smart art. Once li klikkjajna fuqha hawnhekk ħarġet ilna lista sħiħa ta' affarijiet differenti li waħda minnhom hija l-hierarchy li hija l-organizational chart. Once li klikkjajna fuqha hawnhekk nistgħu nsibu designs differenti tal-organizational chart, aħna ħanażlu waħda minnhom u ħatafas fuq OK. Issa once li tafas fuq OK, ħatiġilek waħda bħal din.
Issa, għawnek kett naraw sections differenti, iġifiri, meta inti għandek l-ewel saf, inti jemmek dejjem normalment ikun id-direttur. Iġifiri, eżempju, director of that company. Mbagħad taħt ta' departments differenti, eżempju, finance, eżempju, purchasing, u hemm ukoll accounts, jew tajjeb, marketing. Jew marketing. Tista' tagħti dawk li trid skont inti l-proġett tal-iskola xi jkun qed jgħidlek u normalment waqt l-eżami. U tajjeb li nnotaw li tek titla' naqra l fuħa lil tal-ispettaturi. Tkun fejn tkun f'daw l-applications differenti. Jekk inti ħadd żball fl-spelling, xorta jġibulek purchasing pereżempju, tara sefa tkun tista' tirranġa. Ġifieri dawk il-features li normalment issibhom fil-Word u l-Excel huma applikabbli wkoll anke fl-applications oħrajn bħal PowerPoint, l-Access, eċetera. Eżatt. Issa jiena biex irranġajt just ta' fast right click fuq purchasing u tatni l-dik normali. Issa l-importanti li jekk jiena rrid inżid kaxxa taħt il-marketing. Mela ħaniklikja fuq marketing. Tagħmel right click naħseb u xek. Issa, ħanagħmel right click, ħanagħmel add shape. U minn hawnhekk ħanażel jekk jiena rrida below, ħanafas add shape below. U ħatiġini kaxxa taħta. U hemmhekk eżempju ħanikteb secretary. U dik ġietni taħt il-marketing, ġifiri hemmhekk qed ngħidlu li taħt il-marketing department hemm secretary. Issa jekk aħna nagħmlu slide show, kif jiġu jidru dak il-kaxxi kollha f'daqqa jew ikun hemm xi animation? Skont inti kif tkun issettjajta kif orejnihom l-aħħar darba, inti tista' tissettja il-custom animation, tista' tissettja jew bħala kaxxa kaxxa jew inkella bħala kaxxa sħiħa. Ġifieri tista' tissettja kif trid inti. Tajb, u hawnhekk nagħmel spunt minn dak li għad fil-bidu u naħu spunt issa wkoll. Illi dawk it-telespettaturi li forsi illum l-ewwel darba li qed jarawna jew forsi qed jaraw l-ewwel parti tal-PowerPoint huwa interessati li jakkwistaw aktar tips u fil-ġimgħa ta' qabel ma rawniex, faċilment www.egaforyou.org dejjem titlu fih fil-website morru egaforyou TV u tistgħu tmorru minn programm numru 25 u taraw l-ewwel sezzjoni li qed nagħmlu jiena u Sefa bħalissa repetizzjoni fi x'ħin trid u meta trid dejjem direttament fuq l-internet. Qasem għalfejn li biex ngħidlek iżżomm appuntament u għatajb li tara fuq l-istazzjon televiżiv popolari għalik, ġifieri u favorit għalik, ma fl-istess ħin min jitlef xi programm faċilment m'għandux għalfejn joqgħod jinkwieta għax imur fl-internet hekk forsi ma tafux qabdu lit-tfal tagħkom jew in-nipotijiet tagħkom u issa qed tara l-istess programm fuq televiżjon qed tara fuq il-kompjuter tad-dar tiegħek. Dar. Mela. Mela, għalaqna il-PowerPoint hemmhekk u il-ġimgħa l-oħra rejnijom kif jagħmlu sample test aħna. Issa jiena il-ġimgħa preparajt ħadd ftit questions mill-PowerPoint tas-sample test. U ħanaħdmu daw l-erba' questions flimkien biex inkunu nafu aħna il-da. Ġifieri da sample test jien niżiltu millicdl.com.mt. It-telespettaturi jifhmu hawnhekk illi dak kollu li qed nagħmlu għalkemm aħna qed nurwhom tips differenti ta' x'wieħed jista' jagħmel u l-organization chart wieħed jista' wkoll jagħmilha barra fil-PowerPoint jista' jdaħħalha wkoll bħala insert mill-Word. U kolli ġwi tajjeb li ngħidu illi l-organization chart m'hemmx għalfejn li tagħmilha bil-fors bil-PowerPoint jekk inti qed tagħmel dokument. Għalet it-tajpja rapport u tixtieq tagħmel organization chart fuq fil-Word tiegħek stess, tista' tagħmilha bl-insert fil-Word ukoll. Għalet? Da li qed nagħmlu hawnhekk bħalissa, barra li qed nagħlmu nedukaw u nagħtu tips differenti, qed ukoll nilħqu l dawk l-istudenti li forsi interessati wkoll illi jersqu u jkollhom akkreditazzjoni internazzjonali fuq dak li jafu fuq il-kompjuter. Qed nitkellmu fuq l-CDL ġifieri. U se fara ħad daħħalna fuq il-sample test li tistgħu tniżluhom b'xejn kif tkellimna fil-ġimgħat li għaddew titlu fuq sample test u naraw dawn mistoqsijiet kif ikunu. Eżatt, issa jiena ħadd erba' mistoqsijiet mis-sample test, ħadd dawk l-iktar questions li rajt li huma interessanti. Mela, l-ewwel waħda tgħidilna open the file called new shops, ovvjament dak li tkun niżilt, jiena ħammur f'new folder għax issejvjajthom hemmhekk u ħaniftaħ new shops.
Da, ma tkun qed taf l-eżami, jtik din l-informazzjoni kollha. Ovvjament, waqt l-eżami m'intix ħadd immuvja minn dokument li ħor biex tara l-questions għall-PowerPoint. Ħajkollok il-question hemmhekk u inti ħataħdem taħt. Ħadkun iktar faċli. Issa, mela ħammorru għalli qed jgħidilna, issa qed jgħidilna save the new shops, presentation in outline jew rich text format. Mela li rridu nagħmlu. Ħammorru fid-dokument aw fil-PowerPoint. Eżatt. Ngħidu lu file, save as. Save as. U ħanafas other formats. U hawnhekk fejn għandna save as type, ħammorru fuq il-vleġġa u ħanafas insib l-outline u l-RTF. U minn hemmhekk ħanagħmlu save jiena. U dik il-question hija lesta. Kwestjoni ta' 30 sekonda minni hawn. Eżatt, malaj tagħmilha. Issa fil-fatt jgħidlek biex tagħlaq il-presentation. Ma samaħ, uħud ma l-istudenti għodak imma inti 30 sekonda xtafa. Ma dawn u affarijiet li tipprattikawhom. Ħafna drabi għamma ma tmur għamil l-eżami, mux itnejt li CDL ma t-istudjax. Li CDL biex taħdi t-prattika. Għan ġifiri, ma t-istax tmur għalli CDL u t-istudja l-Word, jew l-Excel. Biex taħdi mill CDL tal-Word u tal-Excel, trid tkun prattiku fih. L-iktar ħaġa importanti hu li wieħed jagħmel daw is-sample test biex qisu jkun jaf bejn wieħed uħra x'ħaj uħroġ lu fil-karta tal-eżami proprju. L-eżami normalment se fara jsir b'metodi elettroniċi, b'metodi online, li wara ftit sekondi wara li l-est l-student jingħata riżultat hekk għaddix jew le. Eżatt. Jekk bniedem m'għaddix, jekk persuna li m'għaddix ma tkunx waqt id-dinja, wieħed jistgħu jagħmel riset. Ħafna minn daw l-iskejjel akkreditati fejn intom tistgħu tagħmlu l-CDL exam joffrulek timetable ampja. Timetable fejn inti tista' tagħmel l-eżami mhux meta jridu ma meta trid inti tibqa' student. Ġifieri filgħodu flaxija wara l-offsinar is-sibt, eċetera, eċetera. Allura wieħed jista' jqis dan is-suġġett bħala suġġett pjuttost faċli biex inti tattendi u tagħmel l-eżamijiet. Eżatt. Mela l-aħħar mistoqsija li ħanagħmlu għax ħajjiskadenna l-ħin għandna open the file called clothes, mela ħammur niftaħ il-clothes. U hemmhekk ħajjgħidli biex nissejvja il-presentation però b'isem ieħor issa. Mela l-istess ħanagħmel file save as, ħanagħti PowerPoint presentation u ħantih l-isem li qalli Snake. U ħanagħmlu save. U hemmhekk inkun waġibt ukoll dik il-mistoqsija. Tajjeb, faċla ħafna. Eżatt. Tajjeb li nifhem li meta tkun qiegħed waqt l-eżami proprju inti dan il aħna qegħdin intellgħu il-programm il-PowerPoint mid-disk. U fl-istess ħin il-mistoqsija qed nagħmluha minn x'imkien ieħor. Dan jkollok kollox fl-istess ħin. Kollox eżatt, normalment il-mistoqsija tkun fuq jew isfel u inti d-dokument jiġifieri tkun tista' taraħ. Meta nitlu fuq eżamijiet għall-benefiċċji tat-telespettaturi, kemm normalment jieħu eżami uffiċjalment? Eżami, il-proprji eżami jieħu 45 minutes. Alright. Ma hija normali tali meta tkun preparat biex ngħidlek tieħu ħafna naħseb. Eżatt, normalment modul 6 bejn 20 minutes u 30 minutes il-estuħ. Modul 6 qed nitkellmu fuq il-PowerPoint. Fuq il-PowerPoint, ovvjament skont l-istudent kemm ikun preparat. Meta qed nitkellmu fuq il-modules, għandek mill-1 sa 7, x'inhu mal-1 għandek it-teorija, x'hekk tu? Eżatt, il-1 huma concepts of IT u għat-teorija, modul 2 għandek use PC and managing files, folders. Windows u dak. Eżatt, il-3 huwa l-word processing li huwa l-word. Il-4 huwa l-Excel, 5 huwa database, 6 PowerPoint u 7 internet u email. Li ma wieħed mill-iżjed suġġetti naħseb l-iktar wieħed suġġetti li forsi l-istudenti ħallu ħall-aħħar? Mela, normalment huwa modul 5, però huwa database jiġifieri. Normalment mhux kull student huwa l-istess, jiġifieri li issib studenti li jibdew lek minn modul 5 biex jeħilsuh. Però sib studenti li tant jibżgħu minnu li jagħmlu l-modules kollha u li jħallu għall-aħħar. Tajjeb. Mela, neħdu break? Neħdu break. Nagħtu break ukoll it-telespettaturi qed jarana forsi jmorru jagħmlu kikra kafe. Ħalli terġgħu lura, ftit minuti żgħar, nerġgħu lura, għandna aktar items ħafna interessanti llum. Flim kien ma' Karla żgur illi ħadd tagħtikom website interessanti ħafna ta' kif verament tistgħu tagħmlu ħajtkom iktar faċli u tixtru il-bżonnijiet ta' kull jum flok toqdu tmorru supermarket u l-affarijiet tistgħu faċilment tixtruhom mill-kumdita ta' djarkom. Tibqgħu għana.
L-istejt mill-eżamijiet tal-ECDL? Tixtieq tkompli għall-ECDL Advanced? Ibbukja issa kors ma' TCTC. Gruppi żgħar, tutors professjonali u attenzjoni individwali. TCTC toffri wkoll tagħlim one-to-one fejn l-istudent jagħmel il-kors tal-ECDL Advanced mod individwali. L-ECDL Advanced jiġi kwalifikat ukoll bħala Level 4 tal-Malta Qualifications Framework kif ukoll bħala A-Level. Issa ċans. Għall-aktar informazzjoni ċemplu issa fuq 21-42-1784 jew 5 jew irrikorru f'wieħed miċ-ċentri tagħna li jinsabu ġewwa n-naxxar, Raħal Ġdid jew Rabat Għawdex. Booking għal dan is-sajf huma miftuħin. Ċemplu issa. Hej, kif tkunx b'xejn dan is-sajf l-eqreb komunità tiegħek? Baqal bejn 15 snin jistgħu japplikaw. Għal aktar informazzjoni ċempel il-TCTC fuq 21-41-784 jew 5. Titilfux din l-opportunità! Ma' kull applikazzjoni ta' LikeKids it-tfal jingħataw pendrive bin-noti bħal din! Għadek ma' miċ l-eżamijiet tal-ECDL u għandek bżonn mal-ajr biex tapplika xi xogħol jew biex tidħol l-università? Ibda l-eżamijiet issa ma' TCTC b'sistema awtomatika. Riżultat immedjat. Minn barra t-testijiet, kull student jista' japplika għal mock test. Wara kull mock test, l-istudenti jkunu jistgħu jaraw x'għamlu ħażin u jiddeċidu jagħmlux l-eżami jew le. L-ECDL Core jiġi kwalifikat ukoll bħala O-Level. Issa ċans. Għal aktar informazzjoni biex tibbukjaw, ċemplu issa fuq 21-421-784 jew 5. Jew inkella, irrikorru f'wieħed miċ-ċentri tagħna fin-naxxar Raħal Ġdid jew Għawdex. Booking għal dan is-sajf huma miftuħin. Ċemplu issa. Tixtieq iġib kwalifiki fuq suġġetti partikolari? TCTC toffri skema ta' korsijiet adattati għalik fosthom ECDL Web Editing, ECDL Image Editing, Sage, Sage Advanced u City and Guilds Administration and Secretarial Course. Għal aktar informazzjoni ċemplu issa fuq 21-42-1784 jew 5 jew irrikorru f'wieħed miċ-ċentri tagħna li jinsabu ġewwa n-naxxar, Raħal Ġdid jew Rabat Għawdex. Booking għal dan is-sajf huma miftuħin. Ċemplu issa. Lura fil-programm fakkarkom iga for you.org utenti għal-website uffiċjali tal-programm itlu fiha u minn hemmhekk isibu ħafna servizzi ta' dipartimenti tal-gvern kif ukoll dipartimenti oħrajn u kif fis-soċjetà tal-lum għandek tkun aktar modern. U fil-fatt, grazzi għal Karla, nilqak miegħek illum. Sellimlek. Preparajna xi ħaġa interessanti għalikom. Illum li tixtri mis-supermarket huwa komdu ħafna li tmur hemmhekk tidħol bit-troll li titfa' li tridu tixtri kollox li trid. Imma kemm iktar faċli wkoll mezzi moderni tal-elettronika li tidħol mill-kumitat tagħek fil-10 nofs il-lejl. Dal-ħwienet huma miftuħin 24 siegħa kuljum 7 fil-ġimgħa. U tagħmel ix-xirja tiegħek online. Wara ftit minuti issib ix-xirja tiegħek wara l-bib. Mela, ħafna mis-supermarkets illum il-ġurnata rinomati immens magħkom it-telespettaturi joffru dan is-servizz. U għal daqstant mhux biss dawk li ħanorukom bħalissa, imma anke l-supermarkets tagħkom fejn tmorru tixtru saqsu l-customer care rigward il-website u l-portil tagħhom. Ħalli intom ukoll tagħmlu bipprova tixtru xi ħaġa żgħira jew xi affarijiet żgħar u tipprovaw għall-ewwel darba. Bqa' żgur li tipprova darba, issibha komda u tibqa' tkun aktar u aktar ċittadin modern u elettroniku. U tibda tixtri l-affarijiet mis-supermarket tiegħek online. Mela, illum għandna din il-website. X'isimha Karla? Il-website jisimha www.maltasupermarket.com. U hawnhekk aħna nispjegaw kif wieħed jista' jagħżel l-affarijiet u jiddeliverjawhomlu id-dar. Mela, din hija website Maltija ta' supermarkets qegħdin f'Malta. Ekku. U ħanixtru il-ħobs, il-ħalib. Li trid, għandek sezzjonijiet differenti kif ħanorruhom issa. Li trid. Mhux ħwejjeġ hawnhekk qed ngħidu, mhux qed nitkellmu fuq l-eBay u nixtru l-ħwejjeġ u l-parti tal-karozzi. Alright? Imma dik diġà minnha. Imma qed nitlu f'supermarkets Maltin. Mela, hawnhekk kif qed taraw tħanna ġiġa fil-website. U l-ewwel ħaġa li wieħed irid jagħmel biex ikun jista' jixtri bħal dejjem irid jirreġistra r-reġistrazzjoni tas-soltu jdaħħal id-dettalji personali tiegħu. Li ħa jagħmel imorru login. Jiskraljaw l-isfel. U hemmhekk
jikrejaw l-account tagħhom. Isem indirizz, u probabbli wkoll dal-informazzjoni għettati tkun parti wkoll mill-loyalty scheme, mill-loyalty club, illi ovvjament huma jtqishom mill-punti fuqek ukoll. Għattini darba ovvjament fuq in-naħa l-oħra għandek li dawk li ġew huma reġistrati hemmhekk. Titħol bl-email address tiegħek kull password li inti tkun tajthom l-ewwel darba. Li ħanagħmlu ħaniklikjaw fuq Malti Supermarket u jerġa' joħodna fejn hemm. Jien irid nixxi l-ħobs, naqra ġobon, x'għan ix-xuzjet. Mela, ħaniklikjaw fuq bejn. Xi tkun ibbittajjeb? Siktar. Fidek. Ħanniskrolljaw l-isfel u hawnhekk qed titina l-affarijiet bil-prezz kollox tagħhom. Ovvjament aħna nistgħu nagħżlu kemm l-ammont li għandna bżonn. Uj, aħna telespettaturi, nistgħu nagħżlu naqra minn dak li hemm hemmhekk u għajmin. Pereżempju, li trid tagħmel qed to chart inti, iċ-chart huwa it-trolli, all right? Issa it-trolli bl-elettronika karti jgħidulu. Hemmhekk ovvjament qed nimlew it-trolli tagħna. Għandek il-kwantità, forsi tkun trid tnejn. Ħa nitilgħu iktar il fuq u ħa nagħżlu. Ara kemm huwa telespettaturi mhux qed nagħmlu. Inti il-prodotti li qed itik, jekk tidħol pereżempju naf sweets pereżempju, il-prodotti li qed itik. Mhux għedik lista ta' prodotti sħiħa u tażel minna, ma għedik ċertu kategoriji. Issek qed mur ġo supermarket u ovvjament. Dil stand fiha żgur iċ-ċokkolati pereżempju. Tajjeb li ngħidu li jekk inti tom fuq ċertu ammont, id-delivery tiegħek tkun b'xejn. Iġifieri min-naħa tagħhom, jekk inti tom fuq ċertu ammont ta' flus, id-delivery tiegħek iwaslu ilek mingħajr ħlas. Mela wieħed irid joqgħod attent. Ngħid meta tippjanaw li tixtru. Meta kull supermarket għandu l-limitu differenti. Mela inti meta taqbis ċertu limitu d-delivery jkun b'xejn. Jekk ma taqbis ċertu limitu ovvjament ikollok xi charge żgħira li ovvjament tara meta tiġi biex toħroġ. Noħorġu minn hemmhekk jew fadalilna x'ixtru. Mela. Ħanitlu fuq sezzjoni oħra. Hemmhekk qed tixtri iż-żabbuġ. Jekk ngħaddu fuq in-naħa l-oħra tal-website għandna My Shopping Cart fejn hawnhekk qed jorina li għandna 4 items. Għandek delivery charge ta' 5 euros. Ta' 5 euros, għax ovvjament ma qbiżniex dak l-ammont. Jekk aħna niklikjaw fuq dawk l-items li għandna, hawnhekk ħajġibilna item. Xi xtrajna, eżattament. Kemm kull kont fl-aħħar. Jekk ninżlu iktar l-isfel, hawnhekk qed tina. Għandek il-delivery u handling, għandek il-VAT, għax jista' jkun hemm porzjon żgħir ta' dak l-items illi xtrajt li għandhom il-VAT, u it-total huwa ta' 14 euro 73 cents proceed to checkout. Ekku, qabel ngħaddu proceed to checkout hemmhekk dik li konna tinsemmu fil-bidu ta' discount tal-vouchers. Isma' din ippruvawha, interessanti ħafna għamlu bħalna qed nippruvaw affarijiet żgħar. Tipprova u nista' niggarantilkom li verament huwa utli. Wieħed irid jara wkoll il-prodotti differenti li wieħed jkun jixtieq jixtra. Xkun inti tkun abbinat li pereżempju it-te tixtri ta' ċertu ditta. U available hemmhekk iwa. U tik kollox, jiġifieri t-tik id-ditti kollha li għandhom dawn is-supermarket, jiġifieri. U tajb li ngħidu l-maltasupermarket.com ma tinkludix biss supermarket wieħed, imma differenti supermarket ġo fiha. Ekku. Okay? Ibqgħu ċerti li supermarket oħrajn popolari magħkom telespettaturi wieħed jista' wkoll jidħol fihom. Tistgħu tagħmlu Google, jien naf pereżempju l-aktar supermarket li intom popolari tmorru fih huwa ABC pereżempju. Allora tidħol Google għajdu ABC Supermarket Malta u minn hemmhekk titlu fih. Jista' jkollu s-soluzzjoni ta' online shopping kif għandhom il-Malta Supermarket.com. Wasalna fil-payment. Għandek 8 steps inti fejn u jigwidak ovvjament hawnhekk kif qed jaraw il-telespettaturi fuq l-iscreen. Għandek checkout method ovvjament biex inti tillogja. Billing information. Delivery information biex wieħed jażel kif jew jekk hux ħajpikjaħu. Jista' jkun imma inti li għalkemm
ettażel lid-delivery inti reġistrazzjoni tiegħek hija fuq taslima. Ma delivery trida pereżempju n-naxxar. Mhux problem. Mela. Dak kollox? Ekku, payment information u proċedura tas-sold tibqa' miexi step by step. Tajb. Jigwidek. Naħseb qed ħabbat il-bib jien. Jistajku, waslet ix-xirja. Mela. Interessanti ħafna, itlu f'din il-website maltasupermarkets.com bħal maltasupermarkets.com websites oħra li joffrulkom li tixtru il-groceries tagħkom direttament minn fuq l-internet e ovvjament l-idea moderna tal-lum. Nisa tad-dar li qed iseguna, provawha din għax żgur tiffrankalkom ħafna u ħafna ħafna ġiri. Right? Mela, tips oħrajn interessanti għandna tip. Ħafna drabi tkunu qegħdin fuq emails għandkom ritratt u tibatuh il-qrabatkom, jien naf jew xi ħbieb tagħkom. U ħafna drabi meta tieħdu ċertu ritratti li jkunu ċertu resolution meta neħdu ritratt aħna bil-kamera diġitali. Noqogħdu attenti, kif noħduh għax ħafna drabi biex noħduh b'ċertu resolution, intuh pereżempju 7 megabytes, 4 megabytes, 2 megabytes. Dat tip ta' size meta ħatibat ritratt. Iktar kemm ikun kbir, iktar ħajdum biex jgħaddi minn email. Iktar u iktar meta ir-recipjent tiegħek ħajrċevih, ħaddejhu għax ħafna drabi il-mailbox ma tantx tkun tesa tiegħu. Aħna spjegajna fil-ġimgħa li għaddew fuq Gmail, kemm importanti li kollok Gmail għaliex il-Gmail tagħtik mailbox size akbar milli joffrulek normali. Ma meta inti qed tibgħat dat tip ta' files kbar, noqogħdu attenti għax inkunu qed nimlew il-mailbox ħafna u ikolli problema li meta nipprova nirċievi xi emails oħrajn. Ma nibdex nirċievihom għax il-mailbox tkun mimlija f'dan dat tip ta' high resolution photos u hekk. Mhux qed ngħid biss għar-ritratti, anki wkoll għall-videos. Ħafna drabi neħdu videos bil-mobile phone. U l-videos jokkupaw ħafna memorja. Allora x'għandek tagħmel? Jiena għandikom eżempju, għandi ritratt li għad fuq desktop screen. Karla tista forsi tejni bil-keyboard, jgħad fuq desktop screen li għad emmek u nista jiena naqbad dak ir-ritratt li jkun per eżempju 4 megs. Namel right click fuq, najdlu send to, u pjuttost, normalment hekk namlu, nmorru fil-folder partikolari, najdlu mail recipient, emmek, u meta morru mail recipient, tiġini dik il-window li għad taraw emmek. Forse nistaw nitlu naqra iktar u naraw għal-telespettaturi għalli jaraw eżattament dik il-window x'inhija. Windows can resize it jgħidlek. The pictures you send in email so that they transfer faster and are easier to view by the recipient. What do you want to do? Dan il-file, dan il-ritratt, make all my pictures smaller, jew keep the original sizes. Jiena nista' nagħżel illi ngħidlu make all my pictures smaller. Ngħidlu OK, hemmhekk. U mbagħad ovvjament ħajdaħħalni fuq l-Outlook. U minn hemmhekk l-Outlook iġibu attachment u l-file itih jikkompressa ġifieri. Ħafna drabi nużaw ukoll flimkien Malvin fil-ġimgħat li għaddew tkellimna fuq zipping ta' ċertu files. Zipping ta' ċertu files tagħmluh biex intom tnaqsu wkoll il-capacity ta' daw il-files u tagħmluha possibbli biex tibatuhom fuq l-email. Dik kienet tip interessanti. Difficultajiet, problemi fuq computers jistgħu ċempluna fuq 214217845 jew tibatuna email tv@egaforyou.org.mt. Spiċċajna programm ieħor nfakkarkom. Itlu fil-website tal-programm ħataraw repetizzjonijiet u l-on-demand kollu tal-programm bi preċedenti li aħna għamilna. Ciao ciao, nintaqgħu l-ġimgħa d-dieħla.
Dan il-proġett huwa kofinanzjat mill-programm tal-appoġġ tal-ICT bħala parti mill-programm dwar il-kompetittività u l-innovazzjoni tal-Unjoni Ewropea. Nirringrazzjaw lil Beautyworks għax-xar u makeup, Noella Nail Studio għadu jifer, All Styles tal-Ormi għal-ħwejjeġ.